I enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. I enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy, holy, Lord. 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 For your name is holy,
Holy Lord, for your name is holy. Holy Lord, for your name is holy, holy Lord, for your name is holy. Holy Lord, let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign on us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. ارسى ليك مولاي بالتهدين الأرض من جديد. الجراتسيا قاعدة تفوق من جفيك جسوس. انطبعت مولاي للنقاس نسيت فلامي يتحسر منه بالقوة تمحبتك مولاي، بالقوة تمحبتك. ضمني قريب مولاي، زوني قريب عنقني بمحبتك. رزقني ليك مولاي، رزقني ليك، حنكون لي مهداك. بالطعمة فيك جاينا مولاي، بالطعمة فيك ينول عالفوق بحالله يطلع نولاوت نيت من كل في السبيرت وانت وين بالقوة تمحبتك. نولاوت نيت من كل، نولاوت نيت من كل في السبيرت وانت وين بالقوة تمحبتك. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. M'hemmx imħabba ikbar minn din li wieħed ipoġġi ħajtu għad-dispożizzjoni tal-ieħor. Biex nitħejjew tajjeb ħalli narfu li l-mulej verament ipoġġi ħajtu għad-dispożizzjoni ta' kull wieħed u kull waħda minna, biex nimtlew b'din l-imħabba
ħalli nkunu nistgħu aħna wkoll nadduha lil xulxin, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emin. Billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew nfaħruh flimkien billi ngħidu glorja lill-Alla. Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, inti qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek flori Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nixtieq nofri l-Ewkaristija tal-lum għall-bżonnijiet tagħkom ommijiet li tinsabu hawnhekk, għall-ommijiet kollha b'mod speċjali dawk li għaddejjin minn batijiet, u nitolbu wkoll b'suffraġġju tal-irwieħ tal-ommijiet li għaddew minn din il-ħajja għall-oħra. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ, li fihom qed nagħtu ġieħ lil mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess semil tagħna ikun xieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. X'ħin daħal Pietru fid-dar ta' Kornelju, dammar jilqgħu u intefa' f'riġlejh jagħtih qima. Imma Pietru qajmu u qallu, jien bniedem ukoll. Pietru qabad jitkellem u qal, issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun mill-liema poplu jkun. Meta Pietru kien għadu qiegħed jgħid dan, l-Ispirtu s-Santu niżel fuq dawk kollha li kienu jisimgħuh, dawk li kienu marru ma' Pietru, Lut li kienu emnu, staġbu kif Alla sawwa bid-don tal-Ispirtu s-Santu fuq il-pagani wkoll, għax semgħuhom jitkellmu bl-ilsna u jfaħru l-kobor ta' Alla. Imbagħad Pietru qal, jista' xi ħadd jiċħad l-ilma tal-magħmudija lil dawn in-nies li ħadu l-Ispirtu s-Santu bħalma ħadnieh aħna wkoll, u ordna li jitamdu fl-isem ta' Kristu, imbagħad huma talbuh jibqa' għal ftit jiem magħhom. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodda ħajr lill-Alla. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin
għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb u mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla hu mħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-Mulej. Rodda ħajr lill-Alla, kjoġobkom minnkom kif. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-Mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Il-Mulej ma'kom. Bijek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u bqajt f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxejn. Il-kelma tal-Mulej. Illum huwa jum l-om. U l-Vanġelu tal-lum jaqbel ħafna ma dak li s-soċjetà qiegħda tfakkar, anzi. Mhux biss jagħtih tifsira u jagħmlu iktar sabiħ dan il-jum. Imma fuq kollox jagħtina
impenn x'nilħqu mhux biss l-ommijiet imma aħna l-insara kollha kemm aħna. Ukoll jgħinna nduqu x'jiġifieri Alla iħobbna. Xi tfisser illi Alla jimpurtah minnek fil-ħajja. Nixtieq nibda b'mistoqsija. Mhux xi tfisser li mħabba għalik, mhux dik. Lanqas lil min tħobb, mhux dik. Imma int kif tħobb? Il-kejf. Int kif tħobb? Ejja nippruvaw nirrisponduha dalgħodu. Għax inħossha importanti biex nisimgħu u nifhmu l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu tal-lum. Int kif tħobb? Kif tħobb? Tgħidli jiena nħobb illum jum l-om, inħobb lill-uriedi, inħobb lill-ibni, inħobb lill-binti bimħabba kbira. U kieku jkollok tgħidli lil min tħobb l-iktar, għax mill-ewwel morru għall-mistoqsija li pruvajna nevitaw. Mill-ewwel hemmhekk immorru. Imma biex nifhmu kif inħobbu, rridu bil-fors immorru għal lil min inħobbu. Tgħidilna nħobb lill-ibni, nħobb lill-binti. Okay, mela t-tejb tal-imħabba tiegħek hija l-imħabba materna jew l-imħabba paterna. Hija l-imħabba illi l-Griegi kienu jsejħula bil-kelma mhux imħabba bħalna. Bil-kelma storge, storge. Għalfejn se nsemmihom il-kelmiet illi bihom il-Griegi jsejħu l-imħabba. Għax hemm distinzjoni netta bejn imħabba u oħra, bejn id-diversi modi ta' kif inħobbu. Mela l-imħabba li jom għandha lejn bina, jew li missier għandu lejn bintu, hija l-imħabba storġe, imħabba naturali. Imħabba naturali. U min ma jkollux din l-imħabba għax tkun inqalet xi ħaġa, jkun hemm problema, jkun hemm diffikultà, hekk jew le. Tgħidli jiena nħobb lir-raġel tiegħi, jew jiena nħobb lill-mara tiegħi, jiena nħobb it-tfajla tiegħi, jiena nħobb il-ġuvni tiegħi. Anke dik hi mħabba. Imma l-mod kif tħobb din id-darba aktar milli hu marbut mad-demm imħabba naturali bħalma kienet l-imħabba storġe, il-mod kif tħobb din id-darba huwa marbut mal-ġibda affettiva u sesswali, il-ġibda erotika, illi l-Griegi din l-imħabba isejħula imħabba eros, l-imħabba erotika. Mela l-mod kif tħobb tiegħek hu jien inħobbok għax miġbut lejk, jien inħobbok għax qed nieħu xi ħaġa minn għandek, jien inħobbok għax il-preżenza tiegħek tgħinni inħoss tferfir xi ħaġa sabiħa fil-qalb tiegħi. Dak hu t-tieni mod ta' kif nistgħu nħobbu. Imbagħad hemm mod ieħor ta' kif nistgħu nħobbu. Tgħidli jiena inħobb l-iktar lill-ħbieb tiegħi. Forsi ma tantx jinsew mar-raġel jew mal-mara. Forsi it-tfal issa kibru u tbedu mill-familja tiegħi, imma jien l-iktar inħossni marbuta mal-ħbieb tiegħi. L-imħabba kontrattwali. Jien natik u jien tagħtini lura. Jien natik u jien tagħtini lura. Il-Griegi jsejħula imħabba filija. Imħabba filija. Ippruvaw iċċekkjaw ftit. L-imħabba tagħkom, l-imħabba tagħna. Fejn taqa' l-iktar f'wieħed minn dawn it-tlet tipi, it-tlet modi ta' mħabba. Imħabba storġe l-om lejn bina, lejn binta, l-missier lejn ibnu lejn bintu, l-imħabba tal-bint lejn l-om, l-imħabba tal-ibejn lejn missier, l-imħabba storġe, l-imħabba eros, l-imħabba tal-ġibda, jew l-imħabba filija,
l-imħabba tal-ħbieb. Tgħidu li ma nafx għandi konfużjoni sħiħa. Tgħidu li jiena nħobb fuq 3 livelli imma żgur li hemm enerġija minnhom li nħadmuha iktar. Hemm enerġija minnhom fil-ħajja li nħadmuha iktar. Li min jgħid l-enerġija? Li min jgħid it-tip ta' mħabba li nħadmu l-iktar fil-ħajja? Għaliex? Għax aħna ngħixu mhux biss bin-nifs, imma ngħixu fuq kollox bl-imħabba. Sfortunatament, min ma jħossux maħbub u min mhux qiegħed f'sitwazzjoni li jħobb, ħafna drabi jispiċċa diġà agonija psikoloġikament. Qiegħed joqrob lejn il-mewt psikoloġika. Għax l-imħabba hi fundamentali fil-ħajja. Tanti fundamentali li anki bil-Malti stess. Biex ngħidu l-kelma aħna the reason why, aħna ngħidu imħabba. Inqietaw minħabba li għandi l-quddisa. Intom ġejtwaw minħabba li llum il-ħadd. The reason why. Ir-raġuni għaliex hija l-imħabba. U jekk ma tkunx l-imħabba, ir-raġuni għaliex ngħixu b'superfiċjalità kbira. Ngħixu l-artifiċjalità. Ma nkunux tassew bnedmin. Issa Ġesu fil-Vanġelu tal-lum qiegħed jurina tip ieħor ta' mħabba. Kieku jkollna nittraduċu dawk il-kelmiet li hemm li jitkellmu mill-imħabba bil-Malti, kieku kollna nittraduċuhom fil-Griek. F'dan il-Vanġelu tal-lum għandna 9 darbiet tissemma l-kelma mħabba. Għandna 5 darbiet tissemma bħala verb u 4 darbiet tissemma bħala sostantiv, bħala nom, bħala noun. 9 darbiet. Imma l-ebda minnhom, l-ebda minn dawn id-darbiet illi fihom Ġesu jsemmi l-imħabba mejt tradotta bil-kelma storġe, eros, jew inkella filija. Imma hemm kelma oħra illi hija l-kelma tal-Kristjani. Hemm kelma oħra illi trid tiddawwal, trid twassal għal perfezzjoni l-imħabba eros, l-imħabba storġe u l-imħabba filija. X'inhi din il-kelma? Hija l-kelma agape. Hija l-kelma agape. Il-verb agapan. Li tfisser bil-Griek tħobb billi tagħti lilek innifsek. Tħobb billi ma tistenna xejn lura. Tħobb b'imħabba diżinteressata. Imma din l-imħabba minn fejn inġibuha? Minn fejn inġibuha din l-imħabba? Din l-imħabba ma tiġix mill-ġisem tagħna. Għalkemm il-ġisem tagħna hu ppreparata għalija, għalkemm il-psikoloġija tagħna hija ppreparata għalija din l-imħabba. Imma din l-imħabba ma tiġix minna. Din l-imħabba tiġi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Din l-imħabba tiġi bil-qawwa tal-Alla. Din l-imħabba tiġi meta aħna nagħmluha ma' Alla, meta aħna nagħmlu esperjenza ta' kif iħobbna Alla, għax Alla lilna jħobbna b'dan il-mod, din l-imħabba issejb posta fil-qalb tagħna biex imbagħad titħallat ifhmuni sew. Mal-imħabba eros, mal-imħabba storġe, mal-imħabba filija, titħallat magħhom u tagħmilhom perfetti, u tagħmilhom sbieħ, u tagħmilhom l-imħabba ta' Kristu. Ħanaraw kif. Alla lilna jħobbna bl-imħabba agape, billi jagħti ħajtu, jagħti lilu nnifsu. Ħares lejk innifsek. L-ommijiet illum jiftakru ftejt fl-esperjenza ta' tqala. Ftakru fil-mument ta' twelejt ta' tfal tagħkom. Ftakru fil-ferħ meta taraw il-frott mhux biss tal-ġewf tagħkom, mhux biss tal-isperma tar-raġel. Imma ta' din il-grazzja, ta' dan il-miraklu kbir li jsejr li jagħmlu Alla fil-ħajja tal-bniedem. Tgħidu li jiena m'għandix tfal. Kif nista' ngħixha din l-esperjenza? Torbotx l-imħabba tal-Alla ma' dak li tiffissa f'moħħok li trid. Għax l-imħabba tal-Alla jwisq ikbar, jwisq iktar minn hekk. Ħares lejn ġismek, lejn il-persuna tiegħek. Minn fejn ġejt?
m'intix rigal ta' Alla. Il-ftit saħħa li għandna m'hijiex rigal ta' Alla. Kull ma aħna u kull ma għandna mhux kollox moti lilna minn Alla, dan Alla li jagħti lilu nnifsu kontinwament. Alla lil dak li tagħna ma tawlna propju b'xejn, laqas tawlna b'kera. Laqas qalil nisma' jien se nagħtik għajnejk ta' biex jaraw. Se nagħtik widnejk biex tisma' ta', se nagħtik moħħok biex taħseb u tirraġuna. Imma inti tagħtini xi qatt xejn. Xejn. Kollox b'xejn. Alla moti kollu kemm hu lilna nfusna, għalina, il-ħolqien tagħna. Għalkemm aħna sirna proprjetarji u kultant nabbużaw minnu. Ħafna drabi mhux kultant. Mhux rigal ta' Alla moti lilna b'xejn. Mhux Alla li jagħti lilu nnifsu kontinwament lilna, mhijiex l-imħabba agape dejn. L-Ewkaristija. Danu ġismi, danu demmi. Ħudu kulu. Ħudu u xorbu. M'hemmx imħabba ikbar minn dejn. Għalilna Ġesu fil-Vanġelu. Illi wieħed ipoġġi ħajtu għad dispożizzjoni tal-oħrajn. U Ġesu Ewkaristija x'inhu? Il-missier li jpoġġi lill-ibnu għad dispożizzjoni tagħna. San Pawl, jekk Alla offrilna tagħna, irregalalna lill-ibnu, kif ma jagħtinix kollox miegħu? Meta jiġi s-saċerdot u jgħidlek il-ġisem ta' Kristu u inti tgħidlu ammen u tieħu dik il-biċċa ostja bajda f'idejk, xi tkun qed tieħu f'idejk int? Tgħidli lil Ġesu, mhux biss. Tkun qed tgħidu lil Alla li inti kull ma għandek kollu rċivejtu, dawk l-idejn li inti tiftaħ u li inti tolli biex is-saċerdot ipoġġi l-ostja fuqhom mhumiex għajr il-qalb tiegħek, il-moħħ tiegħek. Fl-esperjenza kollha tal-ħajja. Għax int kull ma għandek, kollu l-qajtu, kollu rċivejtu. Dak il-ġest tal-kemm hu sinifikattiv fih innifsu nirċievu lil Ġesu, imma hu wkoll simboliku. Aħna qed nirċievu kollox miegħu. Alla li jagħti lilu nnifsu kontinwament. U jekk aħna nifhmu allura x'jiġifieri imħabba agape, mhux moħħna rridu nifhmuha, jekk aħna nagħmlu esperjenza tagħha. Jekk aħna nindunaw li Alla ma jfittix magħna. Jekk aħna nindunaw li Alla kull ma jagħtina jagħtihulna gratwitament, sempliċement biex aħna jkollna l-ferħ tiegħu u bir-raġun Ġesu jitkellem mill-ferħ illum fil-Vanġelu. Min fejn jiġi l-ferħ? Il-ferħ jiġi huwa korrelatat huwa kbir jew żgħir daqskemm jien konxu li jien maħbub. Daqskemm jien konxu li jien maħbub b'xejn, minn hemm jiġi l-ferħ. Allura bir-raġun Ġesu jaqqat il-ferħ. Ma din it-tip ta' mħabba, li mħabba qotja. Inti tkun ferħan meta tħossok maħbub b'dak il-mod xi ħadd li lest jagħti lilu nnifsu kollu kemm huwa għalik, imma mhux biss, u hawn l-iżball. Inti tkun ferħan meta int ukoll tagħmel din l-esperjenza tagħti lilek innifsek għal ħaddieħor. U jekk nieqaf jien biss illi nfittex xi ħaġa, persuna jew oġġett jew il-kannabis biex jien inkun kuntent, biex jien inkun ferħan, x'qiegħed nagħmel? Qiegħed naqbad biss biċċa jien mill-ferħ. Parti mill-ferħ. Għax il-parti l-oħra tal-ferħ fejn qiegħda? Meta jien mhux infittex se nieħu, mhux infittex għalija. Hija l-imħabba storġe, eros u filija mħalta ma' xulxejn b'sens kbir ta' narċisizmu. Kollox jien, kollox għalija. Imdawwar kollu fuqi. Imma meta dawn l-imħabbiet jitħaltu mal-imħabba agape, hemmhekk tiġri xi ħaġa kbira. Hemmhekk Alla jibda jgħammar fil-persuna tiegħek. Hemmhekk Alla jibda jgħammar fil-familja tiegħek. Hemmhekk tħoss il-ferħ tas-sew. Illum qegħdin niċċelebraw jum l-om. U mhux kombinazzjoni, għaliex? Min jaf l-om u il-missier, mhux l-om biss, imma l-om jum l-om. Min jaf kemm il-darba kellha tmur lilien mill-imħabba storġe
biex tħobb lit-tifel jew lit-tifla tagħha. Min jaf kemm kellha tikdem xoftejja dik l-om. Min jaf kemm għamlet il-jieli ma raqdietx dik l-om jew dak il-missier. Inkwetat fuq it-tifel. U l-imħabba li għandu lejn ibnu jew lejn bintu, l-imħabba li dik l-om għandha lejn ibna jew lejn binta, ma tibqax biss imħabba naturali storġel, imma trid issir bil-mod il-mod imħabba agape, imħabba qotja. Trid tagħti lilek innifsek. Min jaf kemm il-darba dik l-om jew dak il-missier għamel xi ħaġa l-ibnu jew għall-bintu mingħajr ma stenna xejn lura. Jew ippretenda imma mbagħad meta ma ġrax ħalqu ma tkellemx. Qisu ma ġara xejn. L-imħabba storġel li jsir imħabba agapika, imħabba agape. Imma dak li jsir naturali u dak li jsir għax ibbuttati miċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Għax kultant iċ-ċirkustanzi tal-ħajja minnhom infushom x'jagħmlu? Jew ikabruna għall-imħabba agape jew ikisruna. Il-Vanġelu qed jitlobulna dan biex isir impenn ta' ħajjitna. Ħanġibilkom eżempju ieħor sempliċi. Sa ftit snin ilu, meta tnejn kienu jiżżewġu, ħafna drabi ma kienx ikollhom il-konfidenzi u xek jew l-intimità sesswali qabel iż-żwieġ bħallhom. Forsi ma kienux ikunu jafu lil xulxejn għal kollox bħallhom. Allura dawk kiva kienu żvantaġġi forsi. Li ma tkunx taf il-persuna l-oħra ta' veru sewwa. Forsi kien żvantaġġ. Imma x'kienu jagħmlu? Kienu jibdew l-esperjenza tal-ħajja ta' żwieġ. U jinqalgħu il-problemi, d-diffikultajiet. U dik l-imħabba erotika, għax hekk tibda l-imħabba, kienet kważi kulturalment, kważi l-kultura, is-soċjetà li konna fija, tgħinna l-kultura u s-soċjetà biex issir imħabba mhux biss ma tibqax erotika, ma ssir imħabba agapika. Jien inħobbok iwa x'miġbut lejk. Jien inħobbok iwa x'għandi ħafna affettività, inħossok li tħobbni imma barra dik. Jien inħobbok issa għax hemm l-impenn tal-imħabba. Jien inħobbok issa bl-imħabba li nagħti lili nnifsi għalik, nagħti ħajti għalik. U kif nista' ngħaddi għall-imħabba agapika jien, jekk diġà qabel ma dħalna l-commitment ta' żwieġ noqogħdu nikkalkulaw. Kif jista' jkun nidħol għal din l-imħabba agapika? Kif jista' jkun allura li dik l-imħabba nippretendi li tibqa' għal dejjem. Jekk mhix agapika. Ippruvaw irriflettu ftit. Illi l-ħajja minnha nfisha tpoġġina f'sitwazzjoni għax din ir-realtà tagħna tal-ħajja. Tpoġġina f'sitwazzjoni illi jew naqbżu għall-imħabba agapika jew inkissru kollox. U jiena naf nies li jkunu waslu fit-tarf biex jibdew iħobbu b'mod agapiku u jerġgħu lura jfittxu xi ħadd ieħor. Mur ma' persuna oħra. Għalfejn biex nerġa' nirċievi. Bad xiġri. Jerġa' jasal punt li dik l-imħabba erotika tkun se tisplodi. Ma tistax tkompli. Għax in-normalità tal-ħajja, l-esperjenzi li ngħaddu minnhom infushom jitfgħuna l tarġa oħra. Itollowna tarġa oħra. Kemm jagħmel sens il-Vanġelu tal-lum. Kemm għandna bżonnu il-Vanġelu tal-lum. Huwa koppja preċiża fi kliem ieħor tal-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Il-Vanġelu tal-ħadd li għadda kien tad-dirja tiftakru. Jiena d-dirja, intom il-frijej. Jekk tibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, tagħmlu ħafna frott. U għedna li l-frott huwa l-imħabba nhar il-ħadd li għadda, l-imħabba u l-ferħ. Illum għandna l-imħabba u l-ferħ. Il-frott tad-dilja. X'qed jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu? Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabti. Tibqgħu marbutin miegħi. Jekk aħna x'inhu l-kmandament tiegħu? Il-kmandament tiegħu dan li għadna kif spjegajna. Il-kmandament tiegħu mhux dak miktub, isma' trid tħobb, mhux dan li għadna kif spjegajna. Illi l-ħajja minnha nfisha, l-esperjenza tal-ħajja minnha nfisha tallimna illi l-imħabba jew tikber, jew titla tarġa' l fuq, jew tispiċċa, tieqaf, tiblokka. U meta tiblokka l-imħabba, mhux ferħ ma jkunx hemm, imma tibda l-mewt. Imbagħad bil-forsi kollna bżonn ta' ħafna affarijiet
u ħafna support minn hawn minn hemm biex inżommu fuq saqajna bil-fors. Nitolbu lil Mulej illum li qiegħed ipoġġilna mhux biss il-Vanġelu, imma forsi qiegħed ipoġġilna l-Vanġelu ħaj fil-figura tal-om. Fil-figura tal-om. Naħseb li għandna bżonn nitalmu ħafna minn din il-figura. U nittama u nitlob lill-Alla biex dan il-modell ta' om illi aħna nafu u li aħna kuntenti bih. U li aħna fil-fond ta' qalbna normalment, bid-djufijiet u d-difetti kollha li kellhom il-ġenituri tagħna, l-ommijiet tagħna. Imma normalment, u xek, għandna ċerta serenità. Nitlob lill-Alla bil-qalb biex nieħdu l-impenn. Ħalli nagħlmu lil uliedna forsi diġà miż-żewġejn jew se jiżżewġu biex dan il-mudell tagħhom jibqgħu jgħaddewh. Għax tafu xi ġrej. Diżastru fis-soċjetà. Ikbar minn dak li ġara u li qiegħed jiġri ejju titfarrak il-familja. Ma rridx nispiċċa bin-negattiv. Għax il-Vanġelu tal-lum verament Vanġelu sabiħ. U verament Vanġelu ta' tama. U verament Vanġelu mhux biss tampen lejn l-oħrajn biex inħobbu b'dan il-mod lill-oħrajn. Imma fuq kollox biex inkomplu nidħlu fl-esperjenza tal-intimità tal-imħabba li Alla għandu għalina ħanifhmu l-gratuità tagħha biex nifhmu kemm hi b'xejn, biex nifhmu kemm hi kbira. Jina nemmen falla wieħed Il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla. Imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisser l-ismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina u baħ taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għamil bejniet skont il-kotba maqsa. U tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-sartna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja. Li ġej mill-missier u mill-iben. Li huma qijum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-iben. U li tkellem fhom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' d-nubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tiegħi sejjew b'tama u b'kuraġġ sħiħ nresqu t-talba tagħna lil Mulej ċerti illi hu jismana. Mulej wassal il-bxara ta' mħabbtek lil bnedmin kollha tal-art, mod speċjali lil dawk li huma nieqsa mill-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Wettaq bil-grazzja tiegħek lil dawk li inti ħtart għalik biex ikunu xhieda veri tal-imħabba tiegħek. Ismana nitolbuk Mulej. Iftaħ dirajn il-ħinina tiegħek għal-qaddija tiegħek l-ommijiet kollha mejtejn u għall-bnedmin kollha li ħallew din id-dinja. Ismana nitolbuk Mulej. Nagħmlu talba speċjali l-lum bl-interċessjoni ta' Marija għalikom l-ommijiet preżenti u dawk li qegħdin isseguna minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali biex il-Mulej ikabbar fina din l-imħabba agapika. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Ġesu, ibn Alla l-ħaj, int ħabbejtna bimħabba tal-ħaġeb u tajt ħajtek għalina. Meta konna għadna dewwa tiegħek, tħallina qatt nitbedu minn imħabtek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jekk ġejt hawn ħabib biex il-paċi ssib, jekk ġo qalbek rabja tħoss li qed tifkak ftit ftit, jekk il-maħfra nsejt imħabba qatt ma wrejt kif serħan se ssir. Jekk mhix fara għajnejk dmuħ qatt ma ħassejt, jekk il-ġmil tal-ħolqien għalik ma jfisser xejn, ibqa' żgur ħabib li tibqa'
bla serħan, bla ma taf għalfejn. Urini l-imħabba, mulej urini l-imħabba. L-imħabba hija dik li ma tgħinx għalik, ma titkabbarx, ma tiftaħarx, tistabar bik. Urini l-imħabba, mulej urini l-imħabba. L-imħabba temmen fik u tissapportik, tifraħ fis-sewwa, tibki fit-tnewwa, tittama fik, tistabar bik u tifraħ bik. Urini l-imħabba, mulej urini l-imħabba. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat tifħi bil-glorja ta' jismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq qudiemek mulej talb tagħna flimkien mal-offerta li qed nagħmlulek biex issa li jogħġbok naddafna minn ħtijietna nitħejjew bħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Mijek ukoll. nerfgħu qlubna l-fuq, Nerfewhom lejn il-mulej. nisuħar lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġid għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont tixbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejja kollha u jfaħrek bla jeda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet l-art mimlija bl-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċ reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give
dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Marju, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, speċjalment fl-ommijiet tagħna l-koll. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli il-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Kantaw flimkien. Missirna illi jent fis-sema ikun imqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid int, kif fis-sema hekk dak fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għadina int illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Naddaħalniex fit-tiġri, iżda ħnisna mid-deni, sirna li inti tismawi. Missirna li inti fismawi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħarix lejn gnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb, ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu moti għalina. Moti għalina b'xejn. Danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Stejt kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Grazia plena, Maria, grazia plena, Maria, grazia plena, Ave Dominus, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Grazia plena, Maria, grazia plena, Maria, grazia plena, Ave Dominus, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu. Ave Maria. Light of the world, you step down into darkness.
Opened my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għejt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Nistedinkom biex tibqgħu sal-aħħar biex waqt il-kant tal-aħħar tnejn mill-ushers iqasmu tifkira żgħira għal din il-ġurnata ta' jum l-om lill-ommijiet. Nirringrazzja lil benefattriċi illi ħalliet dawn l-oġġetti biex inkunu nistgħu inqasmuhom f'jum l-om. Is-sibt mhux li ġej ta' wara se ssejr il-velja ta' Pentekoste u se ssejr fuq it-suntier tal-Knisja ta' Pinu. Ikun hemm il-wisa biżżejjed biex joqogħdu ħafna nies, m'għandniex diffikultà hemmhekk għar-restrizzjonijiet. Nixtieq illi min jista' tkun ħaġa sabiħa illi propju fil-ġurnata li fija nistennew l-Ispirtu tal-Alla jinżel fuqna, jiġifieri din l-imħabba agapika, l-imħabba agape tinżel fuqna. Nixtieq li min jista' ikun preżenti is-sibt mhux li ġej imma ta' wara fit-8 ta' filgħaxija fuq it-suntier ta' Pinu. Jiena ħadd commitment illi m'għandu mhux iktar minn siegħa u nofs. Hija velja, allura tieħu ftit il-ħin tagħha, imma f'siegħa u nofs għandna nikkonkludu din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa biex nistennew li tolbu l-Ispirtu Qaddis ħalli jimla l-qalb tagħna bil-qawwa ta' din it-tip ta' mħabba li tkellemna fuqha fl-Ewkaristija tal-lum. Il-ħamis li ġej minħabba fek tibda in-novena tal-Ispirtu Santu. Il-mulej magħkom. Bijak ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu awguri mill-qalb lill-ommijiet kollha. Tgħidu li xtidek ukoll. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. الرد ħajr lil Il-ġurnata tajba lil kulħadd. L-ewa ta' Mejju lontana Marija o kemi doħlejju dak ismek sabir kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jatik l-akbar ġir intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien intlomta min ħalqek bik mibdi kull żmien. Jekk tiftaħ fil-ġonna il-warda Maltija tfakkarno Madonna fil-lewn ta'
عديك يك تتحق الدنيا تالكوبا يرزينا تفكرنا هنينا في الحرسة عينيك انت عشقات السما الشمس تالهولين انت لوندا من قلبك بيك نبني كل زمان نكون نفخر جيسوس كريستوس